Jorgen Fenech, suspettat bħala kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, kien wieħed bil-mistednin distinti f'parti privat għal eluq snin Joseph Muscat fi frar li għadda fil-Palazz tal-Girgenti. F'dan il-festin privat Jorgen Fenech tal il-Muscat 3 tiflixken ta' imbit fin li jqumu eluf ta' euro. Dan kien żvelat mill-ġurnal Times of Malta ftit tal-jimbis wara li sar magħruf li Fenech kien tal il-Muscat arloġġ edizzjoni limitata ta' ditta Bulgari ta' aktar minn 20,000 euro. L-imbejjed li Jorgen Fenech xtara lil Muscat huma ta' ditta rinomata Petrus fir-reġjun ta' Bordeaux u 3 tiflixken huma smati li jiswew madwar 5,800 euro. It-3 tiflixken huma ta' sinifikat personali għal Muscat, wieħed minnhom għandu l-annu tal-1974 is-sena tat-twelid ta' Muscat u 2 l-oħra għandhom l-annu tal-2007 is-sena li twildu u li jedu t-tewmin. Skont esperti tal-imbit, l-imbit tal-1974 jiswa madwar 1,400 euro u 2 l-oħra stmati li jiswew 2,200 euro kull wieħed. Il-ġurnal ifakkar li Joseph Muscat kien jaf li Jorgen Fenech kien suspettat b'involviment fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia f'Mejju tal-2018, meta kien iffirma l-ordni biex is-servizz tas-sigurtà jibda jissemma it-telefonati ta' Jorgen Fenech. Iżda ftit xhur wara, fi frar ta' din is-sena, l-istess Jorgen Fenech kien wieħed mill-mistednin distinti ta' dan il-festin privat feluq snin Muscat. Kellim għal Muscat qal li l-Prim Ministru kien ingħata istruzzjonijiet mill-investigaturi biex jistieden lil Jorgen Fenech sabiex ma jqanqalx suspetti. Dwar l-imbejjed l-istess kellim qal li dawn l-imbejjed mhumiex fil-ħażna personali tal-Prim Ministru, iżda huma fil-possess tal-Istat. Dan minkejja s-sinifikat evidentement personali ta' dawn ir-rigali. Iktar kmieni dan ix-xarġi żvelat li Jorgen Fenech kien tal il-Muscat arloġġ ta' ditta Bulgari li stmat li jiswa aktar minn 20,000 euro. Dan l-arloġġ kien edizzjoni limitata ta' ftit modelli fl-2004 biex ifakkar l-okkażjoni ta' sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Kien George Fenech, missier Jorgen li kien xtara l-arloġġ. George Fenech miet f'Diċembru tal-2014 u Jorgen tal-arloġġ lil Muscat ftit jiem wara bħala rigal tal-miliet fl-2014. Fil-waqt li fil-qrati diġà ħarġet il-ħbiberija bejn Jorgen Fenech u l-ex Chief of Staff ta' Muscat Keith Schembri minn mindu kienu tfal, f'dawn l-aħħar jiem bdiet toħroġ aktar fid-der kemm Jorgen Fenech kien qrib ta' Joseph Muscat stess.